Żewġ persuni weħlu 7 snin ħabs wara li mexxew burdel u taw l-impressjoni li għandhom negozju li joffri l-massaġġi lin-nies. Winston Joseph Gera ta' 48 sena minn San Ġiljan u s-sieħba tiegħu Ċiniża Zhang Tianxia weħlu l-ħabs wara l-instafu ħatja li traffikaw 3 nisa għal skop ta' prostituzzjoni. Il-vittmi kienu qalu li kienu ħalsu kważi 8,000 euro biex ġew f'pajjiżna u spiċċaw jgħixu f'kundizzjonijiet miżeri. In-nisa kienu mġiela jwettqu għat-ti sesswali fuq il-klijenti u medda li kemm il-darba ma jagħmlux dan jispiċċaw mingħajr permess tax-xogħol u b'hekk jintbagħtu lura lejn pajjiżhom. U ma kienu jaħdmu mid-9 ta' filgħodu sal-10 ta' bil-lejl u fit-tmiem il-ġimgħa saħan 6 sa nofs il-lejl u ma kienu jaqilgħu 5 euro fuq kull 25 euro. Fis-sentenza tagħha l-Maġistrat Donatella Frendo Dimek uriet stmerrija għall-atti li twettqu mill-koppja u qalet kif dawn kienu krudili man-nisa li traffikaw u abbużaw minnhom. Illum bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra l-koppja Yvette u Gordon Debono mixlija b'ħasil ta' flus. Fl-awla tal-qorti ġi svelat kif l-investigazzjonijiet fuq il-koppja u l-kumpaniji tagħhom bdew fl-2013 mill-awtoritajiet Taljani. Hawn l-avukat tad-difiża talab sabiex il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek tirrikuża ruħha fuq il-bażi tal-possibilità li issa titkellmet mal-awtoritajiet Taljani fis-snin preċedenti fuq dan il-każ. Għal dan il-Maġistrat qalet li issa tirrikuża ruħha biss jekk tinnota dettalji li stess se titkienet taf bihom qabel, iżda żiedet li mhuwiex ġust li xi ħadd jagħmel akkużi bħal dawn mingħajr ebda evidenza. L-ispettur Omar Karwana xiet fil-qorti kif l-investigazzjonijiet fl-2013 bdew wara li l-pulizija rċevew informazzjoni konfidenzjali u għalhekk operazzjoni Proteus seħħet flimkien mal-Europol u l-awtoritajiet Taljani. Fl-investigazzjoni ġiet analizzata informazzjoni finanzjarja fejn fost l-oħrajn instab kif Gordon Debono irċiva aktar minn 9 miljun euro mill-kumpanija Petro Plus, kumpanija li hu stess kien id-direttur tagħha. Minħa tagħha Yvette Debono kellha mijiet ta' eluf ta' euro f'diversi bankijiet lokali minkejja l-fatt li għal dawn l-aħħar 8 snin ma kinitx taħdem. Instab ukoll li Yvette Debono kienet xtrat proprjetajiet f'Ċipru li ammontaw f'valur ta' 1,700,000 euro. Neville Gaffarena meħlus minn akkużi li għeddet il-ġurnalist Taljan permezz tas-sit soċjali Twitter. Gaffarena kien uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru u l-ġurnalist f'dan il-każ kien Nello Scavo li jaħdem f'gazzetta bbażata f'Milan. Il-Maġistrat Charmaine Galia qalet li ma kinitx konvinta li l-ġurnalist ħassu f'periklu wara li Gaffarena qal waqqaf in-negozju maħmudx tiegħek jekk le se nkunu qegħdin nwaqfu lilek. Il-qorti rat kif Scavo ma kienx irrapporta dan il-każ mal-Pulizija Taljana. Gaffarena xiet fil-qorti fuq kif ma kellu ebda intenzjoni ħażina meta kiteb il-messaġġ.